Il-Ministru Byron Camilleri għadu jrid jerfa' responsabilità politika għat-tmexxija ta' Elix Dalli fil-ħabs ta' Kordin, il-faċilità li għandha bżonn riforma minnu fih. Hekk qal il-Journal Times of Malta fl-editorjal ta' tnejn fejn appella lill-Gvern biex japprofitta mill-fatt li Dalli issospenda lilu nnifsu u jfittex jibda riforma, partikolarment issa wara l-pariri li qed jagħtuh diversi NGOs. Fost l-oħrajn dawn qed jappellaw lill-Aġent Direttur Robert Brinkaw biex jiftaħ l-aċċess tal-faċilità għall-midja u għall-laqdiet relatati blan li dawn jifhmu aħjar l-istampa reali tal-mod kif kien imexxi Elix Dalli. Barra minn hekk b'dan il-mod, il-Gvern innifsu jkun jista' jneħħi l-istampa kera li l-poplu għandu dwar il-ħabs minħabba r-reġim ta' Dalli li tant kien b'saħħtu li lanqas biss indenja ħadd jieħu passi fil-konfront tiegħu. Il-ġurnal staqsa x'inhu l-punt li jkollok faċilità korrettiva li titterrorizza lil priġunier u tnaqqaslu l-umanità tiegħu meta suppost din tirriabilita lil persuna lura fis-soċjetà. Fl-editorjal kien innotat ukoll kif il-Gvern qed jibqa' jinsisti li ma jikkritikax, anzi jipproteġi lil Elix Dalli minkejja li bħala direttur għamel il-ħabs daqs xi fortizza personali. Bil-Prim Ministru stess jibqa' jiddefendih. F'dan il-kuntest il-ġurnal enfasizza l-fatt li minkejja diversi appelli li sarulu il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri baqa' ma jridx imqari kritika lil Dalli aħseb wara kemm lest jieħu azzjoni fil-konfront tiegħu.